l-irdu mi jittaħad dingli u mal qalbi poplu malti, għal-veduti sbiħ li għaw. Pero għaw ħafna iktar affarijiet interessanti u biex insurina faktar dwar dan ħammur nil-taqa maġezmon. Buongiorno. Buongiorno, Mike. Grazie tal-għajtna unek. La prezzo tal-ħinti għak u kolli ċejk. F'Interpretation Center. Ġeneralment meta niġi li jħad dingli u nasibħan għafna minn nies li jġu hawnhekk jiġu biex jaraw il-veduti li hawn minnhom fuq u jiġu għall-arja friskapura. Eżattament, fil-fatt ħafna minn nies li jiġu għalhekk, jiġu għall-kwiet u għall-veduti. Però naħseb jiena hemm ħafna iktar xtara dawn l-ambjent hemm dawn. Inti tgħidilna aktar. Min dawn il-ħawi, jazax, eżattament, xie satara, xa ħanna nġu ġast drive bil-karotza? Jien il-familja ti jem robin tipo għad-dingli, kullħat minn hawnhekk, u konna naraw ħafna affarijiet li n-nies ma jgħidux li jistgħu minnu. Ovvjament, dejjem minn hemm jagħmlu ħsara lill-ambjent. Il-veduti, hija naħseb l-iktar suġġett importanti li jiġu bih, però tagħmel isemmi wkoll il-fawna u l-flora vodiri il-biodiversità. Ġewwa Malta, biss għandna 1200 speċi ta' pjanta differenti. Interessanti, huwa eżatt, ħafna nkun nafu li hawn differenti, però mhux ħafna minni se jkunu jafu eżattament kemm hawn tip ta' fjuri differenti. Eżattament, hawn pajjiżi kbar eżempju li m'għandhomx diversità kollha. Hija xi ħaġa mhux li anke kieġi turist, jiġi min jiġi, ħudu pjaċir li nfehmuha, forsi għandna ftit informazzjoni mill-aħjar li nistgħu. Into vocal. Wek, we are looking forward li nibdew namlu it-trail. Nistajna namlu minn daw l-1200, badna t-minja ta' kull staġun u poġġejni għom u kol. Meta tinsemmu trail? Forsi tispjegana l-iktar aħjar għal-min, di xi ħaġa ġdida hawnhekk. Eżattament, hija xi ħaġa ġdida. Ħdimna l-ewwel trail konna u għamilna tip ta' DVD flimkien mal-Konsill Lokali ta' Dingli. Però ma' żmien tgħallimna li n-nies iridu affarijiet oħrajn u għandna affarijiet oħrajn xtuflu. L-lonċajna it-tieni trail li fija għandna il-fawna, il-flora, għandna l-affarijiet tradizzjonali fija u għandna l-landmarks, l-iktar punti ewleni. Biex min jiġi hawnhekk mhux qisu jkun il-viżitatur il-mitluf. Konna najdu jisom il-mitlufini n-nies jienu ħejja f'antik. Inda nix nasaf n-nim nizvera jiġi fuq jipparkjaw, nasaf jaqbdu jimxu. Eżatt. Ditri fejnem, ovvjament, fuq il-cliffs, u għal-jom ġew ħad-dingli, imxew, mixja u daqsek. Eżattament, fil-fatt, għalina kienu ħela ta' rizorzi daw, għax inti jekk għandek l-ambjent jekk timmaniġja ħsewwa, u n-nies jistgħu jieħdu xi ħaġa minnu, timlilhom il-ġurnata, u hija wkoll tieduka, u għadha l-edukazzjoni hija importanti. Jekk semmejt lek il-landmarks u qegħdin naħdmu fuq di trail ġdida, għandna l-Interpretation Center, għandna r-Radar, hemm il-Kappella tal-Maddalena li wkoll ikun ftit tal-ħistri fuqha. U mbagħad li għamilna tajna ma' Ingliż Gordon Weston u għamilna flimkien miegħu mappa tal-kartrazz li naħseb kienet l-ewwel waħda li fija. N-nies jiġu spjegati li hemm l-għarir kbir, n-nies hemm il-kartrazz. Ma pija naħseb li għandek hawnhekk. Eżattament. Ġifieri di kull min jiġi hawnhekk. Kull min jiġi hawnhekk ikun hawn pakkett, ikun hawn audio visual. Ikun hawn mappa. U jkun pakkett sħiħ. Interessanti ġej. Eżattament. Anna ħadd qudiem għandek il-landmarks u il-land uses, il-fjuri li tkellimna fuqhom. Għandna il-mappa li timxi trej fuqha tal-kartrazz li exploded view fuq in-naħa ta' wara hija kbira. Fil-fatt hemm il-barriera l-antika, l-barriera l-ġdida, hemm oqbra. Jekk imorru lejn Wardija San George li hija l-isbaħ post tal-veduti kemm għas-sunset, eċetera, hemm ukoll tip ta' silos taħt l-art. Wol diri hija mimlija din iż-żona wkoll b'affarijiet ta' storja. Ċerta b'garanzija li ħafna min nies ma jafux li hawn pereżempju kefet sementi jew l-oqbra affarijiet hekk għaliex. Ħafna naħseb mill-istorja li hawn hawnhekk u qed naraw hawnhekk da' diversi fjuri hekk li naħseb meta nkunu mexxin hekk fil-kampanja. Narawhom u qasna apprezzaw, qas inkunu nafu x'inhuma kważi kważi. Kienu t-turisti stess li għamu lili u lil hija li għandna dawn l-affarijiet, vera konna nieħu ġa fihom,
Ma li jiġu turisti biex jimxu u jieħdu ritratti tal-fjuri jisom qed jaqdu xi tipo album tal-futbol għalihom li jduru gżejjed tal-Mediterran biex jaqdu fjuri kollha, qed ma jiġux kwantità. Imma jiġu turisti ta' kwalità bi ftit qegħdin hemmhekk. Jiġu fi żminijiet li huma shoulder months mhux dak il-pik tas-sajf li huma kollha plażda. Anka t-tfal tal-iskola, jisum t-tfal tal-iskola. Ħaġa eżatt, educational, ġifieri kif jiġu t-tfal tal-iskola hawnhekk. Eżattament, t-tfal tal-iskola forsi jgħidu Malta m'għandna xi. Ma għandna ħafna. Ftit li għandna nisfruttawh dejjem bil-patt li nibżgħu għall-ambjent. Ta' min iżemmi wkoll li jekk in-nies ħajjiġu ħaddingli jew dawk li jiġu ħaddingli, l-ambjent qed isibuh tajjeb jew ħażin kif inhu. Bis-saħħa tal-land users li hemm illum. Land users huma l-farmers. Huma n-nies li jużaw ir-raba, nassaba, kaċċaturi, kulħadd. Wieħed japprezza l-ieħor, mill-liġijiet, mhux kulhem kienu ta' kulħadd. Għadek hija importanti. Importanti. Biex l-ambjent igawdih, tudi għat most kulħadd. U hawnhekk ġiex ħaġa li laqtitni jiena hija li qed nara diversi affarijiet fuq fejn nitkellmu fuq il-cliffs, fuq il-insetti, bebbux, fjuri, informazzjoni. Fuq kull tipi għaxa ħaġa li timmeravigljani li x'affarijiet li qasira nkun ma nafhom, ġifieri permett inti Maltin aħna u ngħixu hawn kważi kważi, pereżempju hawnhekk qed nara di tal-cliffs li hija verament. Dik hija model li msaffi tal-blatt. Forsi għatfall tal-iskola eżatt li meta tkun żgħira niftakar li meta tkun żgħira. Nibdew nistudjaw u nitkellmu fuq il-ġebla ta' Malta u kif inimqasma u hekk, però sakemm tikber mhux tilħaq tinsa u hawnhekk fettajt inti jistgħu jiġu tfal. Fil-fatt hija il-pakket li għandna f'moħħna huwa dan. Li ġew għadu bil-qiegħda 20-25 minutes, raw audio visual, provajna nagħmlu input ta' kultura, ta' storja, ta' fauna, ta' flora u ta' dawn affarijiet. U mbagħad marru u raw bajnejhom, vadiri l-iskola rajt ħajjedulhom fejn huma s-saffet tal-blat. Però hemm punt li f'ċertu żmien tas-sena meta ma jkunx kollu ħaxix. Tista' taraħ. Ma taraħ kollu. Waldiri qiegħed kuntatt man-natura. Plus ieħor li hawn hawnhekk jekk illum eżempju l-ġurnata mhijiex daqshekk sabiħa. U ġew għamlu raw l-audio visual u ħajt il-qo għal-mixja. Jistaw jistanni għafti t-temp, Malta vuol diri, rari għamere buxin si għaxi. Jgħati kważi kważi. Jistaw u komplu, għanna il-public toilet għaw, għam ċertu għattrezzamenti, li għedin fil-post. Iġi mux ħajn qabdu xin Maltep, in qabdu u ma ħajamlu xej, ħana jgħidu. Ħajamlu xej nija diffiċli, vuol diri li ma taħmej xej nija diffiċli, għaw xittem, tajb jow għazin jippermetti li f'dejjem. U tajb jgħu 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 fil-visuals, għet naraw xenari illi ħata ħan naraw mill-loli, illi mux għamu xġbjek timxie u għek. Vju ċertu veduti. Li tal-għom. Inċertu għu li timxie mal-ħajja. Ija xaħġa moderna, xaħġa ġdida, għu għaldiri, li kun għaw drom tiħu il-veduti mill-la. Kun għaf tittak li kif tittak l-mużika li tejn. U dawk 20-25 minutes għarċertu nistjasbu li għu maħafna, għal-tfalu maħafna. Għati prova tejnu biex ma tamilom l-omx ħafna billi kunem dik il-sens ta' ħajja. Eżat, fedin. ċez, għed nsemmu l-mixja. Di li għed, ovvjament, li għaw il-mappu minn fejn użi għaddu. Kemm iddu l-mixja? Għandek mixja ta' satejn, għana qsamnija, mixja ta' satejn isu u mixja uħra tista' tagħmilha erba' sigħat. Issa ovvjament, skont kemm timxi taġġel, skont kemm Iddependi biex tagħmilha b'exercise biex tgħid isma'hom u nimxi. Kif imur nagħmilha jiena ħafna mill-affarijiet rajthom, allura mhux ħanejn. Jekk jiġi naf Ġermaniż Olandiż, da ħajjieqaf ħafna. Eżatt, jekk fuq il-mappa f'del post ħatara hekkhekk u hekk ovvjament ħajjaq fajra ħajħor ritratti. Ovvjament. Aħna provajna nwafquhom fil-landmarks, tipo fejn naf jiena kemm il-Kappella tal-Madalena. Għana jgħidulhom minn għandhom it-tfal li hija l-iktar post sejf biex tara bix-xifer għax għandek poġġamat. Eżatt. Issa bħala waqfien u bħala tul, kulħadd jista' jagħmel kemm irid. Li reġgħu raw l-audio visual, tajtom il-mappa, tajtom il-trej, kun pakket wieħed vuol diri da ħanipprovaw nagħmluh jintlaħaq mill-but ta' kulħadd u għandhom pakket wieħed u tipo li għal free. Li ħanajdilhom il-ħin bej wieħed u dak kemm ħajdumu u ma jew ġejta tipo biex to relax and enjoy. Stali. Okej, li ġili afdarlu x'nejdulu aħna. U tant hawn kwita hawnhekk. Eżattament. U se ngħidu paċi u ħemda. Illi kważi kważi tiġi hawnhekk tgħid isma' relax mode u ħanqatta l-ħin tiegħi.
Fil-fatt, l-ewwel trej kienet iktar marbuta ma' ħad-dingli, di iktar marbuta ma' natura. Però minn dal post, nispjegaw ukoll x'hemm ħad-dingli, din għalkemm it-trail sa ċertu punt qiegħda fil-periferija ta' ħad-dingli, xorta nippruvaw nagħmlu input ħad-dingli u li n-nies hemmhekk li hemm raħal, t-nisja fejna, tal-linja, whatever, xorta nagħtu input li n-nies fuq ħad-dingli. Yes, interessanti minn, resta l-istedina u aħna minn hawnhekk inħeġġu. Mhux biss għat-turisti dan il-post, jwanka il-Maltin hija outing, hija ħarġa, kemm weekend ġili kienu public holidays ma kontx għamlu bit-tfal ġeneralment jew fejn noħduhom. Allura hija xi ħaġa educational ukoll anke għat-tfal tagħna. Jazmon, grazzi na ugura l-ekkursu għal dan interaction u grazzi tal-ilqajtna hawnhekk. Grazzi kulħadd, thank you.